B'investiment li laħħaq mal-11 miljun euro u nofs, ir-residenza ta' St. Vincent's de Paul qed tinbidel f'post li fejn qabel kellu miegħu ċertu stigma, illum huwa dejjem iktar infittex għax qed joffri kwalità aħjar ta' kura l-anzjani tagħna u f'ambjent ferm aħjar għal ħaddiema. F'konferenza tal-aħbarijiet u żjara f'din ir-residenza, is-Segretarju Parlamentari Justine Caruana innutat il-ħidma li saret hawnhekk u ħabbret li wara s-suċċess tas-sala għal koppji St. Joseph 6 li nfetħet f'Diċembru qed issir ħidma fuq is-sala ta' taħta St. Joseph 5 biex din tkompli fuq dan il-proġett. Bekk iktar koppji jkunu jistgħu iqattaw il-ġranet tal-anzjanità tagħhom flimkien u mhux fi swali jew residenzi apparti. Barra minn hekk fakret fix-xogħol li għaddej bħalissa fil-proġett Rużar Briffa fejn l-ewwel fażi tiegħu li jistmata li se tiswa 4 miljun euro u nofs mistennija tinfetaħ f'Diċembru li ġej, żieda fis-sodod minn 60 għal 104. Hekk kif titlesta din l-ewwel fażi tinbeda t-tieni waħda b'investiment ta' madwar 4 miljun euro. Dan kollu, spjegat Caruana, jagħmel parti mill-proċess ta' rebranding ta' residenza St. Vincent's de Paul fejn mhux biss inbidel il-viżwal tal-logo imma anki proġetti kapitali u fl-infrastruttura. Fosthom xogħol u ftuħ ta' swali, inkluż dawk tad-dimensja, il-ftuħ tas-sala tal-koppji, klinika għal kura ta' snien, titjib fil-kamra mortwarja, kliniċi vaskulari tal-pacemaker u tad-dermatoloġija, ġnien botaniku, ċentru tat-taħriġ u oħrajn. Dan flimkien ma' dħul ta' servizzi ġodda tal-informatika, X-ray digitali u kors akkreditat tal-carers. Hawnhekk bdejna trasformazzjoni li tidher u tinħass, però ovvjament baqgħodna ħafna xi nagħmlu. Lan tagħna huwa li ikonna servizzi ta' kwalità għall-anzjani, però fuq kollox nimmassimizzaw ir-riżorsi li għandna. Hawnhekk hawn ħafna ħaddiema tajbin illi qatt ma nagħtaw l-opportunità li jaħdmu. Illum tajnihom dik l-opportunità u qed naraw ir-riżultati. U flimkien magħna lkoll flimkien mal-ħaddiema management u anke gvern qegħdin inbidlu nittrasformaw St. Vincent's f'post mhux biss dinjitus imma state of the art. U fil-waqt li qed jitkompla l-isforz biex jiġi sfruttat il-potenzjal kollu disponibbli, Caruana tenniet li se tkompli l-ħidma favur serħan il-moħħ għal kull min għandu familjari residenti jew ħaddiema f'din ir-residenza. Serħan il-moħħ ta' servizz ta' kwalità, ambjent sabiħ u ħaddiema li jaħdmu għal qalbhom.